Il-mara u t-tifla tal-biologu marittimu Albert Brian Rosso li jeb 20 sena ilu qed ifittxu lill-istat billi jsostnu li d-dritt tal-ħajja tiegħu kien miksur. It-tnejn bdew proċeduri fil-qorti quddiem il-Prim-Awla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha kontra l-Avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Mary Rose Rosso u binta Desiree qed jargumentaw li l-awtoritajiet naqsu milli jwettqu investigazzjoni effettiva u maġla li waslet biex żewġ tirġiel ġew liberati bis-sem ta' ġurija f'Ġunju tal-2023. Rosso, li kien ukoll tekniku mediku, kien irrappurtat nieqes minn Martu fl-10 ta' Ottubru tal-2005. F'Lulju tal-2023, l-armla u bint Albert Brian Rosso li sparixxa fl-2005 kienu diġà resqu protest ġudizzjarju biex iżommu l-awtoritajiet responsabbli għan-nuqqas tagħhom li jikkundannaw żewġ tirġiel li kienu stqarrew li qatlu lil Rosso. L-aħħar li ġie rapportata x-xogħol fiċ-ċentru tal-akwakultura tas San Luċjan u wara ħareġ jiltaqa' ma' stieħeb tiegħu fin-negozju. 13 jum wara, l-Ispettur Chris Pulicino informa lill-Maġistrat tal-Asta li wara li Rosso ġie rapportat nieqes, il-Pulizija arrestat lil Anthony Buġejja u Piero Di Bartolo u talbet lill-Maġistrat biex il-qorti tordina l-ftuħ ta' reġistru biex iż-żewġ tirġiel jitresqu l-qorti b'rabta ma' qtil ta' Rosso. Eventwalment kien sar ġuri b'rabta ma' dan il-qtil fejn kien ħareġ li ftit jiem qabel lejbien tiegħu fl-2005 Albert Brian Rosso kien qal lil martu li ma baqalux ħajja twila. Anthony Buġejja ta' 57 sena residenti Marsa Scala u Piero Di Bartolo ta' 50 sena residenti Birzebbuġa kienu ġew liberati fuq qtil volontarju ta' Rosso, bl-użu legali ta' arma tan-nar u bir-rimi tal-katavru tal-vittma. Il-ġurnati kienu liberaw li tnejn li huma minn qtil b'7 voti kontra 2 u nħelsu miż-żewġ akkużi l-oħra b'8 voti kontra wieħed. Iż-żewġ sajjieda ġew akkużati li qasru lil Rosso u ħbew il-katavru tiegħu. It-tnejn wieġbu mhux ħatja. L-irġiel taw diversi stqarrijiet uħud mingħajr ma ġew mwissija u formati dwar id-dritt tagħhom għas-silenzju. Fihom stqarru li qatlu lil Rosso fl-10 ta' Ottubru 2005 ġewwa l-garaxx ta' Buġejja u li xeħed ġismu fil-baħar. Huma abbandunaw ukoll il-van ta' Rosso qrib ir-residenza ta' Buġejja u warbu ċwievet fil-qajjenza. L-istqarrijiet ġew ikkonfermati ta' ġurament quddiem il-Maġistrat inkwirenti ta' dak iż-żmien Jacqueline Padovani Grima. Iċ-ċwievet tal-van instabu wara li Di Bartolo wera l-Pulizija fejn kienu remewhom. Fis-26 ta' Ottubru 2005, waqt li kienu għaddejjin proċeduri quddiem il-qorti tal-Maġistrati bħala qorti ta' inkjesta kriminali, saret żjara fuq il-post u żewġ akkużati flimkien mal-prosekuzzjoni, id-difiża u l-Maġistrat marru bil-baħar lejn il-post fejn alekatament ġie mor mill-katavru ta' Rosso. Di Bartolo kien wera żona lill-qorti. Madankollu, il-katavru ta' Rosso qatt ma nstab. Il-qorti ddikjarat li kien hemm biżżejjed evidenza biex iż-żewġ tirġiel jgħaddu ġuri fl-10 ta' Novembru 2005. Il-prosekuzzjoni ddikjarat li ma kellix iktar provi x'tressaq kontrihom f'April 2008 u l-attakkuża nħarġet fis-27 ta' Ottubru 2008 li fija Buġejja ġie akkużat bħala persuna involuta fil-qtil u Di Bartolo bħala l-kompliċi ta' Buġejja. F'Ġunju 2022 il-Qorti tal-Appell Kriminali liqet l-ewwel mottiv preliminari imqajma mill-akkużat u konfermat deċiżjoni mill-Qorti Kriminali li ddikjarat li stqarrijiet u dikjarazzjonijiet magħmula miż-żewġ tirġiel jew kwalunkwe referenza lihom bħala evidenza inammissibbli. Bħala riżultat tneħħew mill-każ. Buġejja u Di Bartolo ġew liberati mill-qtil waqt ġuri li sar 18 sena wara li Rosso qeb. Fir-rikors tagħhom l-omm u t-tifla osservaw li waqt il-ġuri bil-ġurija irriżulta li il-katavru ma nstabx peress li ġie mormi f'żona fejn jintrema legalment fil-baħar debri tal-kostruzzjoni. Wara kważi 20 sena, l-omm u t-tifla ma kisbu l-ebda forma ta' eluq u saħħu li jidher li ħadd mhu se jerfa' responsabilta jew jinżammu responsabbli għal qtil, fil-waqt li ma ssirx ġustizzja mal-familja.